Fix-xhur li għaddew l-Awtorità Maltija dwar l-ambjent u l-ippjanar kienet għaddejja b'xogħol ta' tiġdid. F'dan it-tiġdid il-MEPA bil-gwida tas-Segretarjat Parlamentari għall-Ippjanar u s-Simplifikazzjoni Amministrattiva bdiet ħidma fuq numru ta' policies li nħass il-bżonn li jiġu riveduti b'mod immedjat. M'għandix dubju li l-policies il-ġodda se jagħmlu bidla radikali fil-mod kif se qed jitwettaq l-operat. Ir-raġuni prinċipali hi għaliex dawn il-policies huma intiżi li jissimplifikaw dak li diġà hemm. Policies oħrajn huma intiżi wkoll biex jimlew vacuum, jiġifieri void, għaliex f'ċerti oqsma lanqas biss kellna policy. Fost dawn il-policies li kollha jinvolvu jew diġà involvew konsultazzjonijiet pubbliċi, insibu dik ta' żoni l barra mill-konfini tal-iżvilupp l-ODZ li hija gwida maħsuba sabiex tappoġġja s-settur agrikolu u tindirizza l-bżonnijiet tar-raħħala u l-bdiewa ġenwini. Kif ukoll policy għal komplessi tal-kmamar tan-nar u t-titjib ta' komplessi eżistenti, bil-għan li tistabbilixxi numru ta' kriterji biex jiżdiedu miżuri li jippromovu s-sigurtà ġewwa u madwar is-sit u li kull intervent jikkumplementa u mhux jikkuntrasta mal-pajsaġġ rurali tal-madwar. Hemm ukoll il-politika dwar iċ-ċimiterji li tipproponi li jkunu projbiti kostruzzjonijiet ta' ċimiterji ġodda u jkunu stabiliti l-kriterji għal evalwazzjoni ta' applikazzjonijiet għall iżvilupp li jipproponu estensjonijiet ta' ċimiterji kif ukoll tesplora l-possibilità ta' introduzzjoni ta' metodi ta' tfin differenti. Barra minn hekk hemm policies oħra, dik għall-limitazzjoni tal-għoli tal-lukandi f'żoni turistiċi, il-floor air ratio policy u dik dwar solar farms.